Felu l-ewwel anniversarju mill-website il-ġdida ta' netnews.com.mt, is-sit elettroniku tal-aħbarijiet ta' NetNews kompla javvanza fil-lista tal-aktar siti elettroniċi popolari f'pajjiżna. Skont l-aħħar statistika internazzjonali, is-sit netnews.com.mt jinsab mal-aqwa 3 siti tal-aħbarijiet f'pajjiżna. Fil-klassifika ta' Alexa, NetNews jinsab fit-8 post. Qabel hemm is-social network ta' Facebook. Kompetituri diretti ta' NetNews jinsabu aktar l-isfel f'din il-lista. Is-sit tal-Partit Laburista One News jinsab fil-41 post. NetNews permezz tal-ħidma kollettiva kontinwa fih dan il-Kamra tal-Aħbarijiet iwiet li se jkompli jaħdem fuq diversi stejjer kemm dawk ta' politika, kronika, stejjer esklusivi, aħbarijiet sportivi u dawk internazzjonali u anke stejjer umani. Is-suċċess fuq il-website ta' netnews.com.mt fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jkompli jinfirex fuq l-istazzjonijiet Radio 101 u Net Television bi programmi u skedi ġodda.